Membru tal-istaff tal-Uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern qed jaffaċċja investigazzjonijiet hekk kif sar magħruf li talab jew ħaflus minn persuna oħra. John Baptist Bilokka mill-Gudja trassaq il-qorti s-sibt filgħodu akkużat li xaħħam waqt il-qadi ta' dmirietu. Bilokka li għandu 62 sena inħeles fuq numru ta' kundizzjonijiet wara li qudiem il-Maġistrat Doreen Clark instema kif hemm diversi messaġġi li juru li kienet jitlob 600 euro biex persuna titbagħat f'San Vincenz de Paul. F'dan il-każ hemm ukoll diversi xhieda li għadhom iridu jixhdu. Fil-fatt fost il-kondizzjonijiet għall-libertà provizorja hemm illi Bilokka ma jistax jersaq lejn il-Ħamrun, Ħal-Kirkop u Ħal-Safi fejn joqogħdu x-xhieda kif ukoll Mater Dei sakemm mhux għax ikollu ċertifikat li jivverifika li għandu bżonn mediku. U jrid ukoll jiffirma l-assa taż-żejtun darbtejn f'ġimgħa u kien ordnat joħroġ depożitu ta' 2000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. L-istess impjegat kellu l-kuntratt tiegħu terminat b'effett immedjat mix-xogħol mad-Deputat Prim Ministru u Ministru Chris Fern, kif ukoll kellu l-kuntratt tiegħu ma' Transport Malta sospiż immedjatament. Dan hekk kif l-istess impjegat kien seconded minn Transport Malta għall-Ministeru tas-Saħħa.